L-applikazzjonijiet għal programm ta' ċittadinanza b'investiment ġejjin minn individwi minn 25 pajjiż differenti. Ir-rapporta dwar dan il-Malta Today fl-edizzjoni tal-Ħadd. Sa issa diġà kien hemm 140 applikazzjoni. 100 applikazzjoni saru mal-kumpanija Henley & Partners u 40 oħra ma' aġenziji liċenzjati biex jippromovu dan il-programm. Sa issa kien hemm 82 kumpanija fil-qasam finanzjarju u avukati li kisbu liċenzji biex joperaw il-programm. Jirriżulta li fost l-applikanti hemm min qed jibgħat delegazzjonijiet ta' negozju biex jistħarġu l-possibiltajiet ta' proġetti ta' negozju. Kien irrapportat li l-applikazzjonijiet ġejjin minn pajjiżi bħall-Istati Uniti u r-Russja u pajjiżi oħra mill-Lvant tal-Ewropa. Fl-aħħar jiem Henley & Partners qalet li l-100 persuna li fit-12 il-ġimgħa għamlu impenn finanzjarju magħha bħala parti mill-applikazzjoni tagħha ifissru investiment barrani dirett ta' 100 miljun euro. Christian Callan, chairman ta' Henley & Partners, qal li l-programm kien żviluppat b'tali mod li jiġbed in-nies it-tajba u s-suċċess bikri tiegħu huwa garanzija tal-vijabilità tiegħu u jagħti sinjal ċar ta' kemm Malta se tgawdi minnu. Il-kap eżekuttiv tal-programm Jonathan Cardona qal li s-suċċess bikri ta' dan il-programm jintlaqa b'mod tajjeb ħafna mill-awtoritajiet Maltin u esprima tama li r-ritmu li nqabad jinżamm. Cardona żied jgħid li l-klijenti li qed jattira pajjiżna huma dawk li l-awtoritajiet xtaqu mill-bidu nett. Nies ta' talent stabiliti b'familji b'livell professjonali għolja. Fuq kollox dawn huma persuni li jistgħu jieħdu l-ekonomija Maltija f'livelli oħra.